L-eks Ministru tal-Finanzi Tonio Fenech spiċċa kkundannatu sospiż mill-Awtorità s-Servizzi Finanzjarji Maltija l-MFSA minħabba l-iskandlu tal-Falcon Funds. Dan hu skandlu li saħansitra jingħata priorità kbira mill-midja fl-Iżvezja u pajjiżi oħra minħabba li eluf ta' pensjonanti f'dan il-pajjiż spiċċaw vittmi ta' fond li Tonio Fenech kien direttur tiegħu. Bħala direttur Fenech ġor element qawwi ta' responsabilità. Il-pensjonanti spiċċaw tilfu flushom u dwar il-fond saħansitra nfetħet investigazzjoni kriminali mill-Pulizija Żvediża, dan minn barra azzjonijiet serji fil-qrati. Fin-nofs kien hemm aktar minn 247 miljun euro u l-fond kien spiċċa tpoġġa taħt il-kontroll ta' KPMG, kumpanija tal-awdituri. L-aħħar pass minn sensiela meta l-każ tant ikun sar wieħed serju li d-diretturi ma jibqgħux ikunu fdati. Issa l-MFSA wissiet lil Tonio Fenech u żewġ diretturi oħra Ian Zammit u Joseph Xwiereb. L-MFSA qalet li mill-mod ta' kif ħadmu d-diretturi tal-fond, il-bord tad-diretturi naqas mir-responsabbiltajiet tiegħu lejn l-iskema u l-investituri tiegħu. F'pass mill-aktar serju l-MFSA qed tipprojbixxi lid-diretturi milli jaċċettaw ħatri ġodda illi għandhom bżonn l-approvazzjoni tal-MFSA u dan għal perjodu ta' sentejn. Dan il-perjodu daħal fis-seħħ mill-mument li l-MFSA komunikat l-aħbar tagħha bl-awtorità regolatorja titlob ukoll lil Tonio Fenech u d-diretturi l-oħra jinformaw lil kumpaniji kollha fejn iservu ta' diretturi b'din l-azzjoni. Iridu jinformaw ukoll lill-azzjonisti tal-kumpaniji. L-MFSA żiedet tgħid li kienet tistenna li d-diretturi jużaw il-ħiliet u l-kompetenzi tagħhom biex ikun hemm azzjoni bl-aktar mod responsabbli u due diligence fl-interess tal-iskema. Minflok qalet l-MFSA l-iskema kisret ir-regoli u tat fid-dettall ir-raġunijiet għal dan. Dan mhux l-ewwel skandlu li fih kien involut Tonio Fenech li bħala politiku ministru spikka għal mod ta' kif daħal f'kontroversja wara l-oħra, kemm fl-era Gonzi Pien u anke fi żmien li kien deputat ta' Simon Busuttil meta baqgħu joħorġu fatti dwar kif mexxa meta fidejh kellu l-poter.